Dak kollu li se ngħidu huwa Mattew kapitlu 25. Hija parabola li Ġesu qal is-saltna ta' smewwiet. Hi bħal meta bniedem li kien sejjer f'pajjiż il-bogħod u sejjaħ il-qaddeja tiegħu. U rħielhom ġidu f'idejhom. U lil wieħed ta' 5 talenti, u lil ieħor 2, u lil ieħor 1, lil kull wieħed skont il-ħila tiegħu. U minnu fih baqa' sejjer fil-vjaġġ tiegħu. Imbagħad dak li ħal 5 talenti maru ħaddimhom u qala 5 talenti oħra, u l-istess dak li kien ħa 2 u wkoll qala 2 oħra. Imma dak li kien ħa 1 mar u ħaffer fl-art u ħeba l-flus ta' sid. Wara ħafna żmien sit dawk li qaddejja ġie u għamel kontijiet magħhom u resaq dak li kien ħal 5 talenti u ġieb 5 talenti oħra. Jgħidlu, ja sid, intajtni 5 talenti ara, jiena qlajt barra minnhom 5 talenti oħra. Qallu sidu, uffi għalik, ja qaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fi ftit ħwejjeġ u jiena nagħmlek sid fuq ħafna ħwejjeġ. Idħol fil-ferħ ta' sidek. Resa wkoll dak li kien ħa ż-żewġ talenti u qal, ja sid, inti tajtni 2 talenti ara, jiena qlajt 2 talenti oħra barra minnhom. Sidu qallu, uffi għalik, qaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fi ftit ħwejjeġ, jien nagħmlek sid fuq ħafna ħwejjeġ. Idħol fil-ferħ ta' sidek. Imbagħad resa wkoll dak li kien ħa talent wieħed u qal, ja sid, jien naf li inti raġel imqit, taħsad fejn ma żrajġ u tiġbor ma fejn ma xerriġt. U jiena bżajt u mort u ħbejt it-talent tiegħek fl-art. Ara, hawn għandek dak li hu tiegħek. U jieġeb sidu għallu, ja għaddej ħażin u għażin. Kont taf li naħsad fejn ma żrajġ u niġbor fejn ma xerriġ? Int kellek mela tpoġġi flusi mal-bankiera u mbagħad mal-miġja tiegħi jinkun nieħu l-imax ta' dak li hu tiegħi. Ħudulu mela t-talent u għatuh lil dak li għandu l-10 talenti. Għax lil kull min għandu jingħatalu u jkollu bil-wisq iżjed. Imma minn dak li m'għandux jittieħed dak li għandu wkoll. U wixħtu l-barra l-qaddej li ma jiswix fid-dlamijiet ta' barra, ikun hemm il-biki u t-tażżiż ta' snin. Meta tarbija tibda tikber u jsiru toddlers, bil-malajr jintebħu bil-kunċett ta' tiegħi, il-pupa tiegħi, il-ballun tiegħi. U l-ġenituri nippruvaw nagħmluhom ukoll sens ta' responsabilità. Ħsieba l-pupa x'inkella titlifha, ħsiebu l-ballun. Jitalmu wkoll illi mhux kollox u tiegħi hemm affarijiet li huma ta' ħadd ieħor. U allura ma jistgħux jieħdu dak li mhux tagħhom. Dan huwa kunċett validu li jibqa' wkoll fil-ħajja tagħna l-adulti. Din il-karozza tiegħi, din il-mara tiegħi, din il-kartiera tiegħi. Dan il-kunċett huwa implikat fil-kmandament li ma taħsbu la tisrax, la tisrax, la tieħux jiġifieri dak li mhux tiegħek, dak li huwa ta' ħadd ieħor, dak hu tiegħu u inti għandek affarijiet tiegħek. Tisrax, tieħux dak li hu ta' ħadd ieħor. Huwa implikat ukoll, anzi msemmi direttament fl-10 kmandament. La tixtieqx ħwejjeġ ta' l-oħrajn. Ġifieri il-kmandamenti fihom infushom juruna li dan huwa kunċett validu ta' proprjetà privata. Dan il-prinċipju waħdu jikkontradixxi il-teorija komunista. Karl Marx fil-Communist Manifesto jirreferi għal proprjetà tal-middle class, nies komuni li jaħdmu bħalna. U jgħid u jiddikjara, in this sense, the theory of the communist may be summed up in the single sentence. Ġifieri qed jgħid dan huwa il-punt kruċjali. Sentenza waħda. X'inhi dik is-sentenza? Abolition of private property. Din it-teorija l-ideal hu li min għandu jittieħed biex isir proprjetà ta' kulħadd il-ġid komuni għalhekk komunista u
kif nafu effettivament isir il-proprjetà tal-istat. Il-kapital isir iġġid jew il-proprjetà komuni. Dan ovvjament huwa żbaljat, huwa kontra is-sens komun, huwa wkoll kontra l-iskrittura. Aħna nemmnu fid-dritt tal-proprjetà privata. Okay, inti għandek ħwejġek, jien għandi tiegħi. Imma l-Bibja, sawrek huwa għandu jkun faċli biex nifhmuh, imma l-Bibja tmur iktar minn hemm. Għax jekk hemm xi ħadd li jista' jitkellem b'mod assolut fuq tiegħi, għajdu li intom huwa Alla. Għax hu l-ħallieq u s-sit ta' kollox. L-art tal-mulej u kull ma fija, inkluż int u jien, u dak kollu li għandna, l-art tal-mulej u kull ma fija. Id-dinja u dawk li jagħmlu fija. Anke l-bnedmi huma tal-mulej. Sabiħu, l-art tal-mulej u kull ma fija, id-dinja u dawk li jagħmlu fija. U l-ħallieq u allura huwa s-sit ta' kollox. Fil-bidu meta Alla ħalaq kollox, u ħalaq lill-bniedem, il-bniedem ħalqu b'mod speċjali, ħalqu fuq xbija tiegħu. Bir-raġuni, bil-fakultajiet sbieħ li għamluna persuni bħalma huwa persuna Alla. U taħ lill-bniedem ir-responsabilità u l-privileġġ illi jaħkem fuq il-ħolqien kollu. Imma mhux indipendentement minn Alla. Il-bniedem dejjem baqa' suġġett għal Alla, taħt l-awtorità ta' Alla. Allura, il-bniedem huwa qisu l-amministratur tal-ħolqien tal-Alla. Poġġejtek hemm biex tieħu ħsieb il-ġnien, biex tieħu ħsieb din id-dinja, biex tħarisha, biex tieħu ħsiebha, biex tigwadanja minnha l-frott. Imma mhux biex taqrida u biex tisfruttak sfortunatament il-bniedem fl-egoiżmu fid-dnub tiegħu qed jagħmel illum lil-ħolqien tagħna. Mela l-aħwa dak kollu li jiena nsejjaħ tiegħi huwa fl-aħħar mill-aħħar ta' Alla. Ħallih f'idejja biex namministraħ tajjeb għal ġid tiegħi, tal-familja tiegħi, tas-soċjetà madwari, imma ma nista' ninsa qatt illi dak kollu li hu tiegħi fil-fatt huwa ta' Alla li Alla ħallih f'idejja biex namministraħ tajjeb. Alla li jagħmel id-dinja u l-ħwejjeġ kollha li fija u sid is-sema u l-art. U jagħti lil kulħadd il-ħajja, in-nifs u kollox. Kull manna huwa mogħti lilna minn Alla b'dan l-iskop biex bih aħna nservu lil Alla. Imma aktar minn hekk, tajjeb, aktar minn hekk bħala nsara rridu mmorru pass il quddiem. Għalina t-tifsira ta' tiegħi wisq iktar profonda minn hekk. Meta niftakru fir-relazzjoni li għandna mas-sit u l-feddej tagħna l-Mulej Ġesu Kristu. Fil-Littra l-Korintin, kapitlu 6, vers 19 u 20, naqraw dal-kliem. L-Apostlu Pawlu jgħid lill-insara, intom mintomx tagħkom infuskom. Smajtu għan? Intom mintomx tagħkom infuskom. Għax intom mixtrijin bi prezz. U jagħtina raġuni għaliex aħna maħniex tagħna nfusna, mhux sempliċement għax Alla ħalaqna u allura aħna tiegħu, ħolqien tiegħu, imma għaliex u fdina b'demmu. Intom l-insara aħna jiena u int mixtrijin bi prezz. Konna qabel il-sira ta' dnub, Kristu ġie u ħallas prezz, mhux bid-deb u l-fidda ta', imma billi xerret id-dem prezzjuż tiegħu biex jifdina, biex jeħlisna u biex jagħmilna tiegħu. Meta jiena mmur nixtri oġġett mingħand tal-ħanut, meta xtrajtu dak l-oġġett m'għadux iktar tal-ħanut. Dak issa sar proprjetà tiegħi għax ħallast għalih. Kristu fdina ħallas għalina aħna proprjetà tiegħu. Aħna l-sira tiegħu u l-mulej tagħna. F'post ieħor fl-Iskrittura naqraw għax jekk ngħixu għall-mulej u jekk immutu għall-mulej. Mela sew jekk ngħixu kemm jekk immutu aħna tal-mulej. Smajtuha? Ta' min aħna? Aħna tal-mulej.
Għax għalhekk Kristu miet u qam u reġa' ħajja biex ikun il-mulej sew tal-mejtin u kemm tal-ħajjin. F'ħajjitna u f'mewtna aħna nappertjenu lis-Sid tagħna li xtrana bil-mewt u l-passjoni tiegħu. Aħna tal-mulej. Huwa fatt li huwa Sid benevolenti, tajjeb, ħanin, jipprovdilna, jieħu ħsiebna, imma jibqa' Sid, ma ninsewha qaddi. U jibqa' is-Sid tagħna u aħna l-qaddejja tiegħu. U dak kollu li jiena nsejjaħ tiegħi li hu tani tawli biex namministraħ u nużaħ tajjeb għall-glorja tiegħu. Bħal fil-parabola li għadna kemm rajna vera, is-saltna ta' smewiet hi bħal meta bniedem li kien sejf pajjiż il-bot u sejjaħ l-qaddejja tiegħu u rħielhom ġidu f'idejhom. Nifhmu din. Kellek dan il-raġel sinjur kellu l-qaddejja u dan iddeċida li jsifer għal żmien. U qabel ma telaq il-proprjetà tiegħu li il-beni tiegħu, il-flus tiegħu rid iħallihom f'xi ħadd biex jieħodlu ħsiebu u sejjaħ l-qaddej. U l-koll kemm huma tom talenti, talent kienet munita ta' valuta kbira ħafna, fil-flus tal-lum tiġi 20,000 ta' euros, ammont sostanzjali. U tom qassam ġidu lil dawn il-qaddejja tiegħu biex, mhux biex joħduhom huma jmorru jiffangaw u jonfquhom kif iridu, imma biex jamministrawhom, biex joħdulu ħsiebhom, biex iħadmuhom, kif naqraw li ġara fil-parabola. Dan huwa kunċett importanti, bl-Ingliż stewardship, li jiena amministratur. Jiena kont fdajt bġid u b'ħafna ħwejjeġ biex namministrom għas-Sid tiegħi. Bħal meta ejja ngħidu jkolli somma ta' flus. U rrid ninvestiha u jien ma nifhem xejn kif tinvesti u ma tinvestix. Imur għand financial advisor u ngħidu isma' għandi 1,000 euro. Tista' ħallihom f'idejk u tinvestihom li int. U nagħtihomlu. U tlaqt il-barra, tajthomlu. Ma tajthomlu biex jħod li ħsiebhom hu biex investihom biex jara kif jagħmel u jaqla li ftit iktar imaxxu u dividendi minnhom. Jew inkella ejja ngħidu li għandi dar għawdex, li m'għandix, imma jien ngħidu li għandi biċċa dar għawdex. Inna jixaw, ma jistax ikun li noġġej u sejjer, allura nsib persuna li nafdaħ u ngħidu isma' għandi din id-dar, u ħsiebha naddaffa ara x'hemm bżonn, jekk hemm xi maintenance, jekk trid tikrija, ndaħlu ftit kera, ara inti f'idejk. Dak huwa li għamel Alla magħna. Alla ħalla f'idejna ħafna ħwejjeġ. Meta fil-parabola Ġesu iqabbel dan kollu ma' talenti ma' dawn il-biċċiet tal-flus li tom lilna wkoll tagħna talenti biex inħadmu għalih. Talent ma tfissirx kif kienu qalulna fid-dottrina meta konna żgħar li tkun taf tpinġi jew tirreċta jew taf iddoq il-flawt, mhux x'għandu x'jaqsam. It-talenti kienu flus li dan tom biex jinvestu ma' b'mod metaforiku, it-talent huwa dak kollu li inti tista' sejjaħlu tiegħi, illi l-mulej ta' lili u ma taħx lilek, taħ lili biex jiena inħaddimhom għalih. Jekk naħsbu ftit x'tagħna, tagħna s-saħħa, tagħna l-ħsieb jew l-intelligenza, tagħna l-sin, tagħna l-flus u proprjetà, tagħna pożizzjoni fis-soċjetà tagħna, tagħna impjieg jew karriera jew xi ħiliet oħra, tagħna l-libertà, tagħna l-ħin, tagħna l-Bibja u tagħna fuq kollox l-Evanġelju. Dawn huma t-talenti li ħalla f'idejna l-mulej. Tinnotaw li fl-istorja il-qaddejja kien hemm irċieva 5 minn 3 minn 2 skużawni u minn wieħed. Mhux kollha l-istess. Tajdi għaliex mhux kollha l-istess, mhux fair li ma tuhomx kollha l-istess. Isma' inti min inti biex tajt lil dan is-Sid x'għandu jagħmel bil-proprjetà tiegħu. Seta ma tuhom xejn, seta tuhom kollha lil wieħed, seta tuhom u ħallihom lil qtates. U għal-ġid tiegħu jagħmel bih li jrid. U għoġbu li iqassam lil kull bniedem, lil kull qaddej tiegħu minn ftit minn ħafna imma l-kollha tuhom.
U dan li rridu nżommu f'moħħna. Alla lilna li qegħdinaw kollha tagħna talenti. Min iktar min inqas. Imma kollha tagħna talenti. U inti toqgħodx tħares x'inhu jagħmel dak li hemm ma' ġembek bit-talenti tiegħu, inti jkun responsabbli li tħaddem sewwa dak li Alla feda fidejk. Dak hu li fl-aħħar mill-aħħar eventwalment Alla ħitorbok kont tiegħu. Alla jżommna responsabbli kif inħadmu t-talenti li tagħna. Nsemmi 4 il-ħin li aktar ma nixjieħ aktar napprezza kemm huwa don li fil-verità jgħaddi malajr. L-opportunità tiġi u l-opportunità titlaq u jekk ma toħodix titlifa għal dejjem. U fis-soċjetà li qegħdin ngħixu fil-kultura tagħna kemm huwa faċli jgħiduli intom li tberbaq il-ħin fix-xejn. Tista' taħli sigħat sħaħ f'affarijiet li m'għandhom ebda valur li huma trivjali. Għalhekk jgħidilna l-Iskrittura raw mela li timxu bil-għaqal mhux bħal boloħ. Imma bħal orrif, billi tirbħu żmien, tifdu żmien, tifdu isek qed issalvah iż-żmien biex ma tħallihx jintilef fix-xejn, imma biex tuża ħinek għal dak li huwa ta' valur u dak li ħajati glorja lil Alla. Laħu aħna l-amministraturi tal-ħin li tagħna Alla jinużaw ħinna il-ħin tagħna tajjeb. It-tieni, il-pożizzjoni tiegħek. Pożizzjoni rrid ngħid jekk inti ħaddiem impjegat, jekk inti missier u Alla fada fidejk it-tfal biex tieħu ħsiebhom. Jekk inti membru f'din il-Knisja, il-kol kemm aħna jeħtieġ li nżommu din il-perspettiva illi qiegħed fejn qiegħed fil-ħajja l-pożizzjoni tiegħi, dik il-pożizzjoni qed nuża biex inservi lil Alla fil-qadi tal-proxmu tiegħi jew tal-familja tiegħi. Kull ma tagħmlu, jgħid l-Apostlu Pawlu lil qaddejja lill-iskjavi ta' żmienu li kienu nsara, kull ma tagħmlu għamluh bil-qalb. Qisu lill-mulej. Mhux lis-sit tiegħek ta' dil-art, imma għamlu bil-qalb qisek qed taqdi lill-mulej. U mhux lill-bnedmin billi tafu li mingħand il-mulej tieħdu ħlas tal-wirt għax intom taqdu l-Siedna Kristu. Fl-aħħar mill-aħħar f'dak kollu li nagħmlu fix-xogħol tagħna fil-pożizzjoni tagħna aħna qegħdin naqdu lill-mulej. Kemm huwa prinċipju li jimmotivani f'ħajti. Illi naf, illi meta mort il-klinik, aktar mill-li sempliċement qed nagħti servizz lill-ġenituri li tfal li qed nara, b'dak li qed nagħmel qed naqdi lil Sidi. U dik timmotivani biex li nagħmlu sewwa u nagħmlu bil-qalb. Anke f'dawk il-ġranet li meta ma tantx ikolli jabtit immur. Il-pożizzjoni tagħna x'ingħidu għal ġid materjali, għal flus, għal proprjetajiet li għandna, dak kollu li għandna, dak li huwa materjali. Dan huwa wkoll mod kif aħna nistgħu naqdu lil Alla f'din id-dinja. L-Apostlu Ġwanni jgħidilna imma kull min ikollu l-ġid ta' id-dinja u jara l-ħuħ fil-bżonn u jwarrab il-ħniena ta' qalbu għalih, kif jista' l-imħabba ta' Alla tagħmmar fih. Innutaw, jiena qed ngħid li jien Kristjan, li jiena tal-mulej, li l-imħabba ta' Alla tagħmmar f'qalbi. Imma mbagħad nara xi ħadd fil-bżonn u ndawwar wiċċi lem. Ħabib, inti jekk inti Kristjan, inti maħbub minn Alla, inti riċivejt l-imħabba ta' Alla. Kif tajt? Kif riċivejt b'xejn? Għati, b'xejn. L-nisrani għandu jkun bniedem ġenerus u jagħti bil-ferħ. Għaliex ġenerus? Għax is-sit tiegħek u Alla ġenerus. Mela irrifletti l-ġenerosità ta' Alla fil-ġenerosità li tagħti inti l-ħadd ieħor.
U għaliex għandek tagħti bil-ferħ? Għax int kellek il-privileġġ illi Alla jażel lilek biex tkun strumentali biex juri l-imħabba tiegħu f'din id-dinja. Flusna li aħna nsejħulhom tagħna li għandi fil-kartiera li għandi d-dar li għandi fil-bank, dawk huma modi għalili biex namministrom għal sidi. Ejja nużawhom tajjeb, ejja nużawhom għall-glorja tiegħu. U l-aħħar ħaġa li ħansemmi hi dik li semmi l-Apostlu Pawlu fil-kwotazzjoni li semmejt l-ewwel, meta qal li intom mixtrijin li intom xtaqkom infuskom għax intom mixtrijin bi prezz. Għalhekk, therefore, mela din hija l-konklużjoni, jekk jiena mixtri bi prezz, jekk jien nixtieq innifsi, x'konklużjoni ħanaslu għalija? Għalhekk igglorifikaw l-Alla ġisimkom. Ma tistax int li tajt isma' jiena mifdi, jiena mixtri bid-dem ta' Kristu, jiena salvat, jien tiegħu. Ma tistax int tajt isma' hi dan ġismi u nagħmel bih li rrid. Dawk il-pagani jirraġunaw hekk u joħorġu bil-placards u jiftaħru dan ġismi u nagħmel bih li rrid. Aħna ngħidu dan li nsejjaħlu ġismi huwa proprjetà ta' xi ħadd ieħor ta' Kristu. U għalhekk huwa l-obbligu tiegħi li nuża ġismi għall glorja ta' dak li xtrani għalih. Ktibt hekk jiena. Il-Kristjan għandu jigglorifika l-Alla b'ġismu, b'riġlejja, mhux biex nimxi fil-modijiet tal-ħżiena, imma biex kull fejn immur inkun xut tajjeb ta' Kristu tal-imħabba tiegħu. B'għajnejja, mhux biex niffanga fiż-żena, imma biex inħares lejn kull bniedem b'rispett. B'udnejja, mhux biex nisma' ċajt, tqasqis u paroli firħa, imma biex nisma' l-kelma u biex nagħti widen lil kull minu fil-hemm. U bidejja, mhux biex nisraq, imma biex naħdem bi bżulija, nipprovdi għalija u l-familja u biex nagħti b'ġenerożità l-kawża tal-Evanġelju ta' Kristu u l-tnejn lil minu fil-bżonn. U bil-sieni, mhux aktar biex ngħid kliem baxx, gideb jew ingerger, imma biex nitlob, infaħħal l-Alla u biex nitkellem il-verità b'imħabba għal ġid tal-oħrajn. Dawn huma mela t-talenti li l-mulej tagħna biex namministraw f'ismu. Mill-parabbola joħorġu żewġ konklużjonijiet importanti. L-ewwel waħda hi li aħna kontabbli. Jasal dak il-mument li jien irrid nagħti kont lill-Alla ta' dak li nkun għamilt meta hu kien msiefer. Se jerġa' jiġi u jien irrid nagħti kont ta' dak li għamilt miegħu. U t-tieni, il-destin tagħna, id-dlamijiet ta' barra jew il-ferħ tas-sit jiddependu fuq kif inkun għext. Tinnotaw li fil-parabbola ġew dak li kellu 5 talenti ta' 5 oħra, baġġiet ta' 2 talenti u tieħ 2 oħra, ta' ħlura 2 oħra magħhom, u dak li ġie li kien mogħti oriġinarjament talent wieħed reġa' ġabu lura. Tafx qallu x'qal fuq is-sit tiegħu. Qallu jaqaddej ħażin u għażin. Ħażin. Għaliex ħażin? Għax kien bniedem ix-xellerat, għax kien jidaj, għax kien jikdeb il-ħin kollu, għax kien jiddizonora lill-Alla bil-ksur tal-kmandament il-right, left and center. Għaliex? Għaliex se jaħlu ħażin? Għax għamel ħafna atti ħżiena u gideb u seraq u qatel, għalhekk kien ħażin għajdu li intom. Il-parabbola ma semmi xejn minn dan. Għaliex mela kien ħażin? Għax kien ħażin. Jaqaddej, ħażin u ħażin. Ħażin għax ma għamel xejn. Meta kien dmiru li għamel?
meta kien dmiru li jagħmel. U dan hija l-periklu tagħna li ngħidu li nemmnu fi Kristu, ngħidu li nafdaw fiha salvazzjoni tagħna, nsejħulu siedna u ngħixu bħalli kieku aħna s-sid tagħna nfusna u nagħmel li rrid jien. Ġini f'moħħi dak li qal l-Apostlu Ġakbu dwar il-fidi u l-opri. Nidem jista' jgħid li għandu l-fidi u rini l-fidi tiegħek mill-opri tiegħek. Għax l-opri ħajuri x'int jekk intix verament nidem li temmen jew le. Jaqaddej ħażin u għażin. Meta kont iżgħar għalmuni u forsi għallimt jien ukoll il-ħadd ieħor li fil-ġudizzju finali jekk ma kontx fidil u ma ħdimx meta suppost ħdimt jien se nitlef xi kuruni. Vera jew le? Dan huwa tagħlim standard fil-knejjes evanġeliċi. Imma inti stess tibqa' tkun salvat. Mhux hekk? U nara verità fiha wkoll. Imma din hija sikwit mifhuma min-nies l-insar evanġeliċi li jistgħu jilqgħu lil mulej bħala s-salvatur tagħhom. Jgħixu kif iridu u fl-aħħar mill-aħħar ħajsalvaw xorta waħda. Ejja ma niddeludux ruħna b'din l-ereżija. X'qal Ġesu biex jagħmlu bil-qaddej ħażin u għażien? Li jidħol il-ġenna ma jtoħx kuruni, hekk qalulu. Ixħtu l-qaddej li ma jiswix fid-dlamijiet ta' barra. Hemm ikun hemm biki u tażżiż ta' snin. Postu huwa l-infern, mhux fis-saltna tagħna. Mill-banda l-oħra, dawk li jinsabu fidili, illi il-mulej afda f'idejhom ġidu u amministrawh tajjeb, dawk li jgħixu għall-glorja tiegħu, iva ħadd minnha ma jgħix ħajja perfetta. Imma d-direzzjoni ta' ħajjithom dawn in-nies hija li ħadmu stinkaw x'anke jekk inti tagħmel investiment, mhux dejjem tiġik tajba, vera? Ġieli titlef u ġieli taqla u ġieli titlef. Imma kollox ma kollox min jaħdem min jistinka ġiet jagħmel l-affarijiet tajbin. Dawn huma li jglorifikaw lil Alla. Mela meta bniedem li jemmen fi Kristu jiġi qudiemu kemm hija sabiħa anke l-ħsieb illi immaġina l-ftit. Li ħajġi mument li inti ħad tidher quddiem li mgħallem tiegħek il-mulej Ġesu Kristu. U l-mulej ħares f'għajnejk u jgħidlek offi għalik jaqaddej tajjeb u fidej. Idħol fil-għena ta' sidek. Ma timmotivakx dik, ma tagħtikx dik iċ-ċerta ħeġġa iva jiena rrid ngħix. Biex meta jasal dak il-jum, il-mulej jgħidli prosit. Prosit. L-aħwa bħalissa fl-4 tiem li nagħmlu f'din id-dinja, man-niket u l-inkwiet u t-tiġrib li jkollna f'din id-dinja, jinżlu fuqna bħala qatriet tax-xita tal-ferħ tal-mulej. Dakinhar nidħlu aħna fil-ferħ, bħalli kieku naqbżu nozzu fil-ferħ tal-mulej. U t-tikka niket u t-batija ta' bħalissa naraw dakinhar laqqas biss jistħoqilhom ikunu imqabla mal-glorja li qed tidher fina. Inħallikom dan il-ħsieb li rrepetejtu kemm il-darba matul din il-pritka. Ejja niftakru din biss. Ejt jien minix tiegħi nnifsi. Jien tas-sit. Jien amministratur ta' ħwejġu. Palma qal Giovanni Calvino, il-motto tiegħu kien cor meum tibi offero domine, prompte et sincere. Qalbi nofrilek mulej fil-pront u b'sinċerità.